Al kontrarju ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, Malta tiddependi esklusivament miż-żejt biex tipproduċi l-enerġija tagħha, sors li qed iwassal għal problemi kbar ta' saħħa anke fost ir-residenti li joqogħdu viċin il-power station ta' Dellimara. Mara li toqgħod Marsa Xlok titkellem ma' News dwar kif it-testijiet li qed isiru mill-power station li qed titħaddem bil-heavy fuel oil qed tkun ta' detriment tal saħħitha u tal-familja tagħha. Aħna l-biraħ fil-għaxija bdejna nxommu ħafna riħa qawwija, jien għandi tifel bati blazma, ċirkel mun raqdu għand membri tal-familja tiegħi għax bda jaqta' nifsu, kellna nagħlqu t-twieqi, air condition m'għandix, bdejna ngħidu dixini mriħa tinti riħa ta' qatran, għafna hekk intejjen kbar li n-nifs ma taħdux. Ara għandi leħni dal-għodu għekom, il-nifs ma toħdux. Kien il-Gvern Malti li għażel li jibni power station ġdida li taħdem bl-aktar fuel li nġess, jiġifieri il-heavy fuel oil. Dan minkejja li roadmap li qed tagħti l-Unjoni Ewropea s-sena 2050 tajt il-gas huwa importanti ħafna biex jonqsu l-emissjonijiet fl-arja, apparti li għamel sens ekonomiku. Studju tal-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent f'Novembru li għadda semma kif l-ħsara li qed issir mill-power stations f'pajjiżna fuq is-saħħa tal-bniedem u fuq l-ambjent qed tiswa lil pajjiż mal-180 miljun euro, spiża li hija s-seba' l-ogħla minn fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea.